Apparti Children's Allowance u s-sussidju tal-enerġija, il-budget nesa kompletament lil ħaddiema, lil familji, lil żgħażagħ u lill-anzjani. Bil-unions u l-korpi kostitwiti użaw kliem bessa biex jiddeskrivu l-budget preżentat mill-gvern. Kliem bħal ingann, il qarraq bil-ħaddiema u li f'ċertu aspetti kien vag jew saħansitra irrelevanti. Fuq Net Television eżatt wara l-budget ikkumenta d-Direttur Ġenerali tal-MEA Joe Farrugia. Ma rajniex li hemm budget li veru qed jara xi viżjoni partikolari għall-futur, volli meta tkellimna qegħdin nitkellmu ħafna fuq il-modell ekonomiku u l-bżonn li jiġi mhux jinbidel ma forsi aġġustat. Imma ma tantx rajna sinjali li dat tip ta' aġġustament ħajkun hemm. Il-Forum Unions Maltin qal li dan kien budget li tradixxa lil ħaddiema, jikkummenta Paul Patch. Waqt li indirizza problemi fis-soċjetà tagħna fejtlu pensjonijiet u fejtlu Children's Allowance li huma tajbin, imma mbagħad il-qalba s-sinsla tal-ħaddim ġifieri li jittifforma s-soċjetà Maltija, dawn spiċċajna li kważi il-kola biss ħadna u l-blaqqas tista' tgħidilha l-kola għax kemm minnhom ħaddiema qas jieħdu kola u ħajkollu jtihom xi benefiċċju addizzjonali biex jiġu l-kola. Għad detriment ta' ħaddiema oħra li tilfet il-skorċentina, ġifieri is-sectoral agreements li għamilna bħal tas-servizz pubbliku u bħal tas-servizz tal-privat dawk intilfu totalment. Ġifieri u bekk għadnilu l-kelma tradiment kemm għall-ħaddiema tagħna kif ukoll għall-unions li aħna nirrepreżentaw il-ħaddiema. Il-kummenti wkoll ta' Josef Vella, kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers. Huwa budget li nesa l-ħaddiem għal kollox, mod speċjali il-middle class, ġifieri xejn qas daħlet fl-istorja. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Josef Buġejja. Is-sussidju li kienet xi ħaġa importanti ħafna lina li kompli jagħti s-sussidju fuq id-dawl, l-ilma, fuel u ċ-ċereali. Silva Mifsud jikkommenta fisem il-Kamra tal-Kummerċ. Kien hemm diskors imma xejn fatwali, xejn ċar. Hemm ħafna diskorsi ħanamlu hekk u ħanistudjaw. Plus illi naħseb l-ikbar l-infant tal-Kamra huwa li fejn tidħol waħda mill-ikbar problemi li għandna fil-pajjiż li hu traffiku, kważi huwa kompletament assenti. Paula Bela mill-Kamra tal-SMEs. Għandna nħossu li seta' jkun hemm iktar għal negozji żgħar li konnet ngħidu aħna lin-negozju m'għadux naħseb ta' importanza li kien ikun qabel u aħna nappellaw lill-Gvern biex jerġa' jagħti in-nukleu lill-negozji żgħar. Marco Bonnici fisem l-MUT tagħna wkoll ir-reazzjoni tiegħu għall-budget. Il-viżjoni tal-edukazzjoni f'dan il-budget hija nieqsa ħafna. Aħna għandna viżjoni flimkien mal-Ministeru li ndiskutu għal ħafna żmien, però ma rajna xejn minnha f'dan il-budget. Fisem il-UPE Graham Sansone. Kif wieħed forsi jaf, is-sena l-oħra il-UPE ġabet il-maġġoranza tal-Learning Support Educators ta' Malta kollha u l-Gvern baqa' sena wara sena jiċħad dan id-dritt lil ħaddiema tiegħu. U allura ovvjament dan il-budget ma jagħmel sens, huwa rilevanti. Għall-MDA il-kummenti ta' Leon Ketkuti. Bħal-MDA aħna sodisfatti illi l-Ministru tal-Finanzi żamm proposti tal-MDA stess li kienu eżistenti li jolqtu is-settur tal-proprjetà fosthom l-iskemi tal-first time buyers u tas-second time buyers, ma dan ukoll l-MDA hija diżappuntata wkoll kif fil-waqt li l-Ministru tal-Finanzi għaraf illi l-burokrazija żejda tostakola l-ekonomija u naqas milli jintroduċi miżuri tangibbli fuq kif qed jipproponi din il-burokrazija żejda, burokrazija li ma twassal l-imkien ser tiġi indirizzata. Fejn jidħol is-settur tas-saħħa ħadna l-kummenti ta' Martin Balzan fisem l-Assoċjazzjoni Medika Maltija. Fis-settur tas-saħħa waħda li ħatqata kif rajta li ser jerġgħu jiġu vvotati 90 miljun għal għawdex u għal Caring Grek. Jekk għandna l-qorti li kien hemm frodi, kif l-ura l-flus fraudati, se nidħlu f'xi frodi oħra, għalfejn qed nivvotaw dal-flus kollha. Meta ma mhux qed nifhimha di, għalfejn qed jiġu minna l-oħra l-affarijiet li għandna bżonn investiment fl-infrastruttura tas-saħħa. Mhux qed nara flus ivvotati għal infrastruttura maġġuri, mhux qed nara flus għal sptar f'Għawdex, mhux qed nara flus għal-isptar tas-saħħa mentali, mhux qed nara flus għall-isptar għall-blok tal-outpatients. U anke tal-MUMN. Il-proġetti li semmaw is-sena l-oħra fil-budget, fosthom l-outpatients, il-binja tal-outpatients ġdida, fosthom il-Northern Hub, il-Health Center,
fostom il-bini ġdid ta' isptar mentali, fostom l-isptar ġdid ta' Għawdex, fostom il-riverbi. Daw tneħħew totalment anzi mid-diskors tal-budget. Ħadna wkoll il-kummenti ta' Mikael Baldacchino mill-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ. Rigward il-housing, per eżempju, naraw li dan żdied xorta, però iż-żagħżugħ xorta għad għandu bżonn iktar għajnuna. U l-kummenti anke tal-Konfederazzjoni ta' Trade Unions Maltin. Kif l-ekonomija se tikber, ma nfhimx eżatt kif se tikber, mhux qed nara pjan fej il-gvern qed jistenna il-setturi, li ma setturi se jikbru u għaliex. Hemm numru ta' social services għal minu fqir, naħseb li huma tajbin, imma fiċ-ċirkostanzi ta' inflazzjoni għolja ma nafx kemm huma biżejjed.